Insemmilkom nilqakom għal programm News.mt, programm illi fih ser infakru kif 3 snin ilu il-poplu ivvota għal bidla li ma bidla qiegħda isseħħ. Illum issa nisimgħu dwar din il-bidla minn fom il-Prim Ministru innifsu. Jiena, Joseph Muscat, solennement naħlef li nkun tassew fidili u lejali lejn il-poplu u r-Repubblika ta' Malta u l-Kostituzzjoni tagħha. Hekk Alla jgħin. Meta issa qegħdin f'nofs din leġislatura u fadlilna is-sentejn u nofs li ġejjin biex naħdmu u nkomplu nagħtu l-affarijiet lura lin-nies, tajjeb illi nibdew ma nagħtu rendi kont ta' dak illi għamilna f'din l-ewwel parti tal-leġislatura. Ewwel parti tal-leġislatura fejn għamilna ħafna tajjeb u għamilna żbalji wkoll. U id-differenza li n-nies iridu u qegħdin jaraw bejna u bejn ħaddieħor huwa li aħna ma nippritkawx il-perfezzjoni jew naħsbu li aħna perfetti. Aħna nagħmlu t-tajjeb u nkunu umli biżżejjed biex fejn nkunu żbaljajna nitgħallmu minn dak l-iżbalji, nikkoreġuhom u nimxu il-qudiem. Perfetti maħniex. Iżda qalulna li misna nistgħu. Jien ma jidhirlix li jiena u sħabi ħadna xi 500 euro żieda fil-ġimgħa biex għandna nistħu minnha. Nistħu minn xiex li żidna x-xogħol u ġibna rekord ta' xogħol. Nistħu li naqqasna il-qat għall-inqas fl-istorja. Nistħu li kabbarna l-ekonomija għal waħda mill-ikbar fl-Ewropa. Nistħu li naqqasna il-kontijiet tad-dawl u kull sena nagħtu lill-familji u lin-negozji 80 miljun euro oħra f'bwiethom. Nistħu li salvajna l-Enemalta minn kumpanija kważi falluta għal kumpanija li ħadd qed tagħmel il-qlieħ. Nistħu li għalaqna il-power station tal-Marsa wara 25 sena fi ħaddieħor ma wasalx. Nistħu meta naqqasna il-waiting list tal-operazzjonijiet. Nistħu meta lill-ġenituri li jkollhom it-tfal tagħhom mordan ħallsulhom biex itnelli huma isifru ma' tfal barra. Nistħu meta neħħejna il-mediċini out of stock. Nistħu meta żidna t-turizmu. Nistħu meta ġibna aktar films minn barra aktar minn qatt qabel u ġibna anke l-films f'Għawdex. Nistħu meta daħna ħalna l-edukazzjoni flimkien il-koed bejn tfajliet u subien bejn bniet u subien fl-iskejjel tal-gvern. Nistħu meta naqqasna l-income tax għal 3 snin fuq xulxin meta ħaddieħor kien iwiegħed u ma jwettaqx u aħna wettaqna aktar milli wedna kull sena naqset l-income tax. Nistħu meta neħħejna l-income tax minn fuq min jaqla il-minimum wage. Nistħu meta nagħtu 5,000 euro dota lil kull min jixtri l-ewwel proprjetà tiegħu. Nistħu meta kull sena nibatu lill-Lawċin u lill-Maltin ċekk biex nagħtuhom lura il-flus li ħaddieħor ħadilhom meta ħallsu t-taxxa doppja fuq ir-reġistrazzjoni tal-karozzi. Nistħu meta nagħtu l-benefiċċju tal-in-work lil mijiet ta' nisa u irġiel biex jitlu lura fid-dinja tax-xogħol. Nistħu meta naqqasna
in-nies fuq benefiċċji li issa bdew jaħdmu. Nisħu meta konna l-ewwel gvern li bis-serjetà qed niġġieldu l-abbuż mill-benefiċċji soċjali. Minn xiex nisħu? Nisħu li tajna iċ-child care b'xejn lil kulħadd, nisħu li tajna il-breakfast club biex 1600 tifel u tifla kuljum imorru l-iskola qabel il-ħin natuhom breakfast u nkunu qegħdin ngħinuhom ta' kull filgħodu biex ngħinu wkoll il-ġenituri tagħhom. Nisħu li biddilna is-sistema tal-lif tal-maternità u tal-benefiċċji tal-maternità fejn żidna dawn il-benefiċċji u issa ma hemm differenza bejn li timpjega mara u li timpjega raġel. Nistħu meta żidna il-pensjoni għal persuni b'diżabilità. Nistħu meta żidna l-ħlas għal carers, għal securities, għal cleaners li qegħdin jaħdmu b'kuntratt ma' kumpaniji privati li jagħtu servizz lill-gvern illi tajna daqqa kbira lil prekarjat. Nisħu meta għedna lil dawk l-employers li abbużaw mill-ħaddiema intom blacklisted u ma teħdux aktar kuntratti tal-gvern sakemm ma tirranġaw. Fadlilna x'nirranġaw imma tajna daqqa l-prekarjat. Nisħu meta daħħalna sistema biex l-anzjani ikollhom il-carers magħhom fid-djar tagħhom. Nisħu meta irnexxielna illi konna persuni b'diżabilità li għall-ewwel darba f'ħajjithom jibdew jaħdmu għax verament qed nimplementaw liġi li ilha fuq il-karta 40 sena. Nisħu meta daħħalna liġi tal-identità tal-ġeneru li fl-Amerika jgħidulhom din hija l-aqwa mhux fl-Ewropa l-aqwa fid-dinja. Nisħu meta daħħalna u ħaddieħor qatt gallerija il-liġi tal-Unjoni Ċivili. Nisħu meta jkolli kif kelli qudiemi din il-ġimgħa koppja gay issaqsini għandha ssir same-sex marriage u għedtilhom x'naħseb jien mettilhomx ta' ħa ma ngħidilkomx għax ħaddieħor ma jridniex nitkellem fuq hekk għedtilhom x'naħseb għedtilhom iva jien hekk nemmen ejja niddiskutuha u ejja nitkellmuha bħala pajjiż. Nisħu meta l-kumpanija li ħallewna li tieħu ħsieb illi permezz saħħa sal-lum sakemm ma jkollna il-mina taqsmu bejn Malta u Għawdex ħallu ilna falluta u aħna rnexxielna illi bdiet tagħmel il-qlieħ. Nisħu meta sibna l-Unjoni Ewropea fl-ewwel laqgħa li kelli Brussell laqsa fuqna tgħidilna żidu t-taxxi u aħna ednilhom li qalulna ta' qabilkom kienu jgħidulna kull darba li ħajrranġaw u qatt ma rranġaw ednilhom tuna ftit taċ-ċans. U f'inqas minn sentejn l-Unjoni Ewropea ma diċassa tagħna għax konvinta minn dak li qegħdin nagħmlu. Nisħu meta neħħejna l-preskrizzjoni minn fuq il-politiċi u qegħdin ngħidu aħna niġu u mmorru matul is-snin. Imma jekk nagħmlu xi ħaġa ħażina tibqa' tiġri warajna sal-qabar tagħna dik aħna daħħalnija. Nisħu meta daħħalna l-liġi tal-whistleblower illi permezz tiegħu min jkollu x'jikxef jiġi protett. U mbagħad ħalli Maran Simon Bużutti wieħed minnhom u daqqallu mhux burant il-pulizija u ħanipproteġik, qallu inti x'għamiltu x-xogħol li tagħmel jekk kont taf li se nitilfu l-elezzjoni ġenerali. Dik it-tweġiba nistħi kieku jiena tajtu l-istess tweġiba li ta' Simon Bużutti hemmhekk nistħu. Nistħu meta daħħalna l-liġi tal-finanzjament tal-partiti ħallewna kważi l-aħħar pajjiż fl-Ewropa illi daħħalna din il-liġi għax ma riedu jagħmlu xejn dwarha. Nistħu meta daħħalna u tajna il-vot lil żgħażagħ li għandhom 16-il sena. Nistħu meta daħħalna programm ta' ċittadinanza
li qed iġib ġid enormi lil dan il-pajjiż nistħi kieku nagħmel bħal għamlu din il-ġimgħa fejn għadhom fil-waqt li xorta jaħdmu jġibu l-klijenti, nisprimi fil-Partit Nazzjonalista jiġu timporta daħħal l-applikazzjoni ta' dil-persu. Aħna ngħidulhom isma' aħna ma jinteressanix jekk hux nazzjonalisti jew laburisti. Ġibu x-xogħol, ġibu l-investiments, ġibu l-ġid tal-pajjiż. Imma mbagħad kif ikun hemm l-inqas ħjiel li jistgħu jattakkaw dil-ġimgħa bdew jgħidu għax kien hemm wieħed suspettat ħadd ċittadinanza b'investiment. U ġbithom l-awtorità qaltilhom mu veru xejn, mu veru xejn. Nistħu meta tajna id-dritt ta' union lill-pulizija, lis-soldati u lill-korpi dixxiplinati. Nistħu meta f'sentejn u nofs irnexxielna insolvu il-problema tal-immigrazzjoni li kienu kull ġimgħa jiġu ħafna dajjes pajjiżna u issa m'għadhomx jiġu. Nistħu meta l-ewwel darba irnexxielu jkollna gvern 25 sena li jnaqqas il-faqar fil-pajjiż fadlilna x'naħdmu biex inneħħuh il-faqar, inħassruh il-faqar, ma konna l-ewwel gvern f'ħafna snin li rnexxielna innaqsuh dak il-faqar. Nistħu meta qegħdin naħdmu biex nagħtu dinjità lill-immigranti biex ma jibqgħux imorru għax-xogħol ħdejn ir-roundabout tal-Marsa ma jkollna sistema li permezz tagħha ma jibqgħux jiġu minati l-Maltin u l-Awċin u fl-istess ħin ikunu assigurata d-dinjità tal-immigranti. Nistħu meta daħħalna il-garanzija għaż-żgħażagħ illi tat xogħol u taħriġ lil tant żgħażagħ Maltin u Awċin. Nistħu meta tajna l-istipendji lil min jirrepeti sena l-università. Nistħu meta żidna l-istipendji kull sena li ilna s'issa fil-gvern. Nistħu illi ġibna investiment tal-Università Amerikana f'Malta. Nistħu meta ġibna Wek Fawdex l-investiment ta' skola medika li ħatibdel wiċċ Fawdex. Nistħu meta ġibna l-finanzjament biex nirranġaw St. Luke's. Nistħu meta bil-finanzjament privata Wek Fawdex ħanibnulkom sptar ġdid tajjeb daqs il-Mater Dei anzi jaqwa minnu. Jien minn dan kollu mhux nistħin gburi li qiegħed hawnhekk mat-tim tiegħi, tim maqut, tim b'saħħtu illi qed jiddeliverja. Illi huwa kommess li jkompli jġib ir-riżultati. U l-aħbar ħbib tiegħi hija li din l-lista li tajtkom mhijiex il-lista sħiħa. U l-aħbar ikbar hija illi meta sentejn u nofs oħra niġi qudiemkom u qudiem il-poplu biex nerġa' nitlob il-fiduċja, il-lista ħatkun ferm u ferm akbar minn hekk. Dak kien news.mt tal-lum, programmi li tistgħu issibuh sħiħ fuq iċ-channel tagħna fuq YouTube. Nifakkarkom ukoll li għandna paġna Facebook li kontinwament naġġornaw. Grazzi tal-lum kontu magħna, nerġgħu nkunu magħkom b'news.mt ieħor nhar il-ġimgħa.